Kienet għaddiet ftit iktar minn nofsija mill-ħin ta' nofsinhar, il-mument fejn fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar bdew jintefgħu il-voti wiċċhom il fuq fil-Garżelli. Għalkemm fil-kurituri tas-sala tal-att tal-voti kien sigriet magħruf li l-Partit Laburista kiseb il-maġġoranza, kien il-Prim Ministru li kkonferma l-aħbar, b'mod partikolari il-kobor ta' din ir-rebħa. Dan b'intervent telefoniku fi programm ta' One News. Huwa ċar u rrid nirringrazzja l-poplu, il-Partit Laburista rebaħ dawn l-elezzjonijiet, rebaħhom b'distakk kbir, iktar mill-istennejna fil-verità. Il-Prim Ministru li nstema' xi ftit emozjonat qal li dan il-vot jagħti iżjed kuraġġ lill-istess partit fil-Gvern. Mhux biss għax ma kienx mistenni r-riżultat ta' dan il-kobor, iżda wkoll għaliex b'dan ir-riżultat inkitbet l-istorja. Kien din ir-rebħa fil-fema tiegħi impressjonanti, ikbar mill-istennejna tal-Partit Laburista li jekk ktibna l-istorja u sirna l-ewwel partit u sirna l-ewwel moviment fil-Gvern għaw Malta li rbaħna dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. L-aħbar li l-Prim Ministru kien qiegħed jagħti konferma tar-riżultat fuq it-televiżjoni dlonk waslet ukoll sas-sala tal-att tal-voti. Hawn ir-reazzjoni tal-aġenti tal-Partit Laburista. Wara, il-Prim Ministru Joseph Muscat qasam ħsibietu wkoll fuq Twitter, sit soċjali li l-Prim Ministru Muscat juża ta' sikwit biex jikkomunika. Intant, permezz ta' Twitter ukoll, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħabbar li ċempel lill-Prim Ministru biex jawguralu għar-rebħa.